Il-ħolma tagħna issa saret realtà. Dan kien is-sentiment taż-żabbarin, hekk kif issa din il-belt għandha vara ta' Kristu xorxt fis-santwarju tagħha. Din il-vara ddaħlet fis-santwarju s-sit filgħaxija waqt il-Glorja, minkejja li l-proċess ma kienx kompletament approvat min-naħa tal-Kurja. Il-ħadd fil-għodu One News mar f'ħaż-żabbar fejn kienet għaddejja l-quddiesa ta' ħadd il-għajt. L-artist Rania Bela qal kif din il-varja se titgawdu miż-żabbarin u d-dilettanti kollha ta' dan il-perjodu fil-kalendarju tal-Knisja. Huwa sostna ma' dan l-istazzjon kif żmien twil ta' ħidma issarra f'ħolma li saret realtà. Le, jiena artist żabbari u ħdimtu b'determinazzjoni, jiġifieri, u kont dejjem kont nemmel li ħanaslu kif ġara fil-verità ġara. Intant is-sindku ta' ħaż-żabbar Jorge Grech sostna kif din il-ħolma bdiet aktar minn sentejn ilu. Qal li minkejja n-nuqqas taqbil mal-Kurja dwar din il-vara, il-poplu żabbari kien ċar fix-xewqat tiegħu, speċjalment meta wieħed jara r-reazzjoni tal-istess nies meta raw din il-vara dieħla fis-santwarju. Eventualment il-proprju fil-ġurnata tal-bieraħ waqt il-ħin tal-Glorja, grupp ta' żabbarin daħlu din l-istatwa fil-Knisja u ntlaqat tant ferħ u bċabċib minant il-poplu żabbari. Xi ħaġa li kienet ix-xewqa taż-żabbarin għal diversi snin twal, xi ħaġa li kienet nieqsa fil-lokalità tagħna u eventualment naħseb li bla bdejna dan il-pass issa żgur ma ser din nifqu hawnhekk ma ser inkomplu aktar fix-xogħlijiet li jinħtieġu għal-perjodu tal-ġimgħa qatta kollha.